Traċedja li ħallit li d-dilettanti ta' żwiemel ix-xukjati għall-aħbar tat-telfa ta' George Schembri, magħruf bħala l-Bubuna. George twieled għex u saħansitra miet imdawwar mid-dilettanti ta' żwiemel. Tkellimna maqgħad kbir ta' dilettanti ta' żwiemel li l-kol qasmu magħna esperjenzi sbieħ fuq dan seħibhom. Jiġi kuġin tiegħi propja. U jien ili nafu kemm ili naħdem hawn 40 sena, niftakru kien isuq il-ponijiet tas-sri can go as you please jgħidulhom u fuq tal-galopp. Mbagħad isu xi mbagħad qabad isuq tat-trott u baqa' sada żminijiet isuq u rebaħ kien champion jockey, champion driver u rebaħ ħafna kampjonati wkoll. Gaetano Spiteri, magħruf bħala l-Bigar, kien wieħed mill-aħħar persuni li kellem lil Gejtu l-Bubuna. Konna s-sibt nitqajna fl-imkien fl-għaxija, bqajna nitkellmu hekk u l-ħadd fl-10 ta' filgħodu ċemplu li qalu li bl-aħbar tiegħu. Itispjaċina għalih għax volja kont inħobbu għadni nħobbu. Namra tiegħu lejn dan l-isport kellu namra kbira lejn iż-żwiemel? Namra kbira ħafna ta' iż-żwiemel, ħobb iż-żwiemel. Żorna wkoll waħda mill-istalel li fiha George kien qatta ħin twil jitkellem ma' sħabu u kif ukoll jħossib iż-żwiemel li kienu parti importanti ħafna f'ħajtu. Nafu ġarrej professional u ġarrej ma' kulħadd u suq ħafna bejjem minn ta' kemm kellu suq ħafna bejjem tajbin u żanżan ħafna bejjem u l-ewwel ma kien ħafna bejjem żanżan hemm meta ġew minn barra. Trabbisu ma saqajnu. Mbagħad farfar beda jirkeb tal-galop. U kien kapaċi jisroq u kulħadd ma kulħadd kien maħbub. Mbagħad bħalma tħattu bħalma qallek sieħbi mid-disgrazzja għalija disgrazzja mieta tax ma tgħix li mieta is-sibt kelli mlieħ u kellmu waslu t-tifel tat-tifla hawnhekk murtir ma bsajtu sajmutek. Il-Bubuna telef ħajtu meta x'aktarx kien nieżel it-tarax tar-remissa illi kien jgħix fiha. Remissa illi fiha kienu jinżammu wkoll numru ta' żwiemel. Kien sit ir-remissa raġel ta' madwar 50 sena li sab lil George mixħud f'nofs it-taraġġ f'Adira Dem il-ħadd fl-10 ta' filgħodu.